Peress li Teatru Malta ġiet imnieda bħala l-Kumpanija Nazzjonali tat-Teatru li taħdem bla ħitan, ridna li nibdew fuq barra, fuq xi ħaġa li hija mal-poplu, li hija l-karnival. U għalhekk iddeċidejna li jkun ironiku f'sens tajjeb illi nibdew ukoll aħna bil-qarċilla. Kif taqbad idea li hija verament tradizzjonali bħal mill-qarċilla u tija kulur differenti. Kenna ħafna karatteristiċi bħal maskri, bħal trak innifsu, bħal fatt li kien hemm lingwi differenti wkoll mitkellma. Naħseb kollha juruna li possibbli taqbad xi ħaġa li hija tradizzjonali u tija ħajja kompletament differenti. Jina lija kienet l-iktar produzzjoni bil-Malti li stajt nagħmel għax hija din hija produzzjoni li għaddejha ħafna ħafna snin. Jalef, jew jinkolla u x'tassew. Min tiddub ġejbi għadun ta' dama. U għalhekk sinjuri nagħtukom merħba f'dan ir-raħal donnu herba. F'dan ir-raħal tal-glorjus u maestus tal-kawlata. U apparti li hija bil-Malti hija ta' xejn partikolari għax Għaxi, i-poezija, ġifiri, għandek ċertu mużikalità fija, il-ton, il-użu tal-lingwa, il-klim fej qed poġġihom, fih ħafna ħsieb. Dejjem taqleb id-diskors, dun ta' dama kemm intos! Aħna Teatru Malta interessa ruħu fil-qarċilla minħabba ovvjament l-element storiku, il-fatt li l-ewwel test, l-ewwel skritt, l-ewwel xogħol li għandna li nistgħu nsejħulu teatrali bil-Malti kien proprju l-qarċilla. L-qarċilla kienet xi ħaġa li bdiet fiħdan il-kuntest tal-Karnival fejn kien dejjem isir it-tieċ u f'dan it-tieċ il-poplu kien jitkellem jew jissatirizza il dawk li huma fil-poter. Ovvjament sar ħafna studju fuq l-qarċilla u fuq l-ewwel qarċilla kienet ta' Dunfeliġi De Marco, man bagħad kien hemm ukoll l-oħrajn u reċentament bis-saħħa tad-Dipartiment tal-Malti kienu bdew jarġgħu jagħmluha. Jien l-iktar li taffaxxinani produzzjoni bħal qarċilla hija li għandek l-udjenza li hija Maltija u mhux ġust Maltija ma hardcores, huma nies li fissati fuq il-karnival, nies li fissati fuq il-qarċilla. Hemm ċertu apprezzament leja u mhux ħanikkumpara produzzjoni ta' qarċilla bil-Malti ma xi ħaġa bl-Ingliż. Għax xogħol li minn Ingliż japprezza x-xogħol Ingliż tiegħu, imma jekk tkun Malti bil-fors napprezza qarċilla. Kif ħadmet il-qarċilla il-qafas li tajnija kien propju sinonimu ma' xi trid tagħmel Teatru Malta. Teatru Malta se tkun kumpanija nazzjonali li tuża l-Malta għawdex kollha bħala palk. Għandna ħafna teatri sbieħ, għandna ħafna teatri żgħar, teatri kbar ġol komunitajiet, imma għandna wkoll spazji fuq barra li huma eċċezzjonali. U għandna temp tajjeb. Allura kien tajjeb illi nesperimentaw bil-qarċilla biex nibdew induru l-postijiet. Allora ħadnija fil-Karnival tan-Nadur, fil-Karnival ta' Ħalaxa, fil-Karnival tal-Ħamrun, fil-Karnival tal-Belt. Li għandek meta ikun hemm performance fit-triq li ma jkollokx idea x'ħajkun il-pubbliku tiegħek u qatt ma tkun taf eżattament se tkun ir-reazzjoni ġenerali tal-pubbliku. Meta niftakar li żjed waħda li baqgħet f'moħħu kienet dik tan-Nadur era li x'kellna ħafna nies. U qatt ma mmaġinajt li kont se nagħmel performance xi darba ġo dan il-karnival f'Għawdex. Ma kienet esperjenza verament tal-ġen. Ġej
kop kien open-minded bizzejiet biex lilna jħallina taħt id-disciplina teatrali imma jtina leeway biex nadattaw skont il-karnival x'kien. Li għamilna ħalaxaq ma kienx li għamilna n-nadur. Palma li għamilna n-nadur ma kienx li għamilna l-ħamrun. Għax inti l-udjenza t-tik, jekk inti ħatoqgħod timxi reġiment tali u tam tipprova toħloq l-istess produzzjoni kull lejl eżatt l-istess, minn tix kredibli u dak laqas li hija r-ruħ tal-Arċilla. Għax l-Arċilla hija ħafna kollokil, titkellem ħafna man-nies, taqbad man-nies, tikklokjom. Allura is-sabiħ għalija tal-Arċilla kien li għandek dan l-ispirtu żagħżugħ u kull lejl għandek id-direttur jgħidlek ħoss l-udjenza u mur, toqgħodx lura, mur. U morna, morna, għax eskemm morna n-nadur, naħseb ma morna mkien. Għalija kienet faċli li noħroġ mill-comfort zone tiegħi għaliex kont imdawwar b'każ li tani dik l-opportunità. Kienu lesti huma li joħorġu mill-comfort zone tagħhom għal daqstant jiena ħadd l-enerġija tagħhom. U kontinwament konna nippruvaw insibu modi kif indaħlu t-talenti ta' kull wieħed u waħda minnhom. L-iskript tal-Arċilla jkollu ċerti mhux regoli ta' imma jkollu stil sewwa. Aħna ridna nippruvaw nesperimentaw naqras sa forsi tista' taqbel magħna ma taqbilx imma ridna eżempju li esperiment, mhux esperiment kbir, imma li jkollna vuċi femminili. Għall-ewwel darba qatt ma kitbita mara l-Arċilla u pruvajna intuha vuċi femminili. Li hemm għandha stil partikolari fejn jidħol rima u affarijiet, allura bidlet naqranka il-teknika li aħna mdorin fija tal-Arċilla. Kienet xi ħaġa li ħadna pjaċir nagħmlu, issa ovvjament nerġgħu nħalluha għal-bqija tal-poplu jew dawk interessati biex ikomplu dan ix-xogħol, però li ridna nibda nippruvaw naraw kif tista' tkun differenti. Sama darba! Larusa kattusa! Manisa ribelluta! Daħlu ġewwa ċ-ċentru! Għasku l-ilma u ftit bejna. Bdew rivoluzzjoni ċkejkna biex jgħidu l-ħin sejkna. Dan moviment, dan l-MQL, tafu xi jfisser u x'tassew. U le, mhux moviment ishom lanġas. Jien ħassejtni ħafnahom naħdem ma' dal-grupp għax l-università fej kont it-ħarriċ kien propju dal-istil li rriħersjajna bih, li jisejħ devising. U kont edha ma' grupp illi kollha kienu ġo università fej ħadnu devising. Allura qisu kulħadd ġej minn ambjent differenti, kulħadd ġej minn tħarriġ differenti, iltqajna flimkien ġo dal-ispazju u ħloqna l-maġija. I mean, Jacob kien jitfanna l-idea u mbagħad kulħadd kien jisplodi ġo l-ispazju vojt. U kollha kemm aħna ġifieri konna on the same wavelength u ħafna minna qas biss ħdimna qatt flimkien. Persi kellna l-istess ethos u kellna l-istess qisu background. Toħloq kull ma trid spazju vojt. Kważi anke l-iskript u mbagħad jiġi qisu taf kif qisu diġà qiegħed hemm ġo fik. Spazju vojt u direttur tajjeb, Il-direttur tajjeb ukoll. Jacob kien vera jaf kif jiħendilja devised project pal Arċilla. 1, 2, 3, 4. Sabiħa kawla tħana mhux għax kawla tinfaħrek tim. Issemmik id-dinja kollha.
L-ikbar differenza jew l-iktar ħaġa kurjuża stramba sejħel għal-ittri t-l-provajna namlu kienet illi involvejna atturi u artisti barranin, mela kena dak li għamil il-maskli, uħol inna dal maskli li bl-skola ġviri franċiza li dawna huma prosthetic masks li jużaw anka fil-films u skejjel oħra. Kontat jgħid il-lulu, għax aħna sejħu lulu, ġi hawnhekk għamil il-maskli flimkien mal-atturi. Kien proċess verament eċċellenti u naħseb li l-parteċipazzjoni tiegħu tat possibilitajiet ġodda ta' kif il-Arċilla tista' tkun. U ħloqna daw il-karattri grotteski, kważi għala komedja dell-arte. Illi ma kienx xi ħaġa tas-soltu għall-Arċilla. Maria Lezzammetto, una ciao. Attrice molto famosa qui a Malta, che mi aiuterà a scoprire quello che c'è al di là del palco qui a Malta. Seguitemi. Però l'iktar ħaġa stramba all'udienza kienet li qed tisma' dal-barranin jitkellmu bil-Malti. Jena Monsieur Pomme de Terre. Jena Vojtru. Jena Dunta Dama. Per eżempju l-parti prinċipali l-kien Dunta Dama, Viktor Barrer, kellu l-iktar linji. Għaddi talba tlettar bjed kull-jum blama dum. Insabiħa kawlatana. Insabiħa kawlatana. Kawlat, muxax kawlat infarikjen. Muxax kawlat marinken. Isse miki dinja kola. Isse miki rikarur. Maruċ bie le kulim kien. Baru bie kuri kem. Perfect. 1, 2, 3, 4. Insa biha kawlatana, muxax kawlatin fare kien. Isse miki dinja kola. Allura, għandek l-accent li s-soltu, eżempju, għahna mdurin nisimaw l-Inglis b-accenti differenti, ma l-Malti, ma tanċ. Allora tisma' Franċiż jitkellem bil-Malti hekk jew Taljan qed jitkellem bil-Malti bl-aċċent Taljan fuq. U dik naħseb ħolqod din l-idea ta' post maġiku. Illi forsi ma kienx tinħoloq li kieku ma kienx hemm il-kollaborazzjoni. Aħna soddisfatti ħafna bil-kollaborazzjoni. Ovvjament kienet differenti eħe. Allura dawk illi forsi japprezzaw jħobbu l-Arċilla kif inhi kienet daqsxejn xokk. Imma sena minnhom fl-2018. Ridna nieħdu pożizzjoni differenti. Jiena naħseb pushejna l-boundaries. U jiena persuna li dik xi ħaġa li toġobni ħalija li tqanqal ħafna kontroversja u tqanqal ħafna mistoqsijiet, imma jekk ma tagħmilix dik toqgħodġu l-comfort zone. U aħna ma naħsibx li aħna nista' l-comfort zone. Ġifieri forsi kien hemm ċertu tradizzjoni u kien hemm ċertu qisu expectations li hemm xi regoli li rridu nsegwu. Nirrispettahom ir-regoli, ma kultant ir-regoli tkun tafhom biżejjed biex tkun taf kif għandek tikserhom. Linja partikolari, linja favorita tiegħi mill-Arċilla jgħidha Dunta Dama meta qed jgħid ma' Karfusa. Le, qed jgħid ma' Lienna Bela li tagħmel il-parti tal-ġurnalista Warda Viola. Warda Viola qed tipprova tiżvela ċertu sigriti li l-Knisja taħbi permezz ta' Dunta Dama. Dunta Dama jmur minn waraja u jgħidilha ara xi ġrala b'żara b'xara ta' wannar u issa mhux tara. Din kienet referenza li konna konxji tagħha ta' xett il-referi. U naħseb li anke kien ħarsu li l-Arċilli kollha ta' snin li għaddew, per eżempju mill-pinna ta' Emanuel Mifsud u anke ta' Trevor Zara, kollha pruvaw jiżvelaw xi ħaġa li qiegħda fis-soċjetà tagħna, imma qed jippruvaw jagħmluha b'mod kreattiv permezz tar-rima tal-Arċilla u permezz tal-karattri li jgħixu ġodda l-istorja. U naħseb għal daqstant il-Arċilla hija u għadha tibqa' relevanti għaliex
tirrappreżenta l-vuċi tal-poplu u tirrappreżenta ħlura lill-poplu u lill-pubbliku permezz ta' spettaklu li meta taraħ titħaq u meta taraħ taħseb ukoll f'dak li jkun qed jiġri madwarna fis-soċjetà. Issa naħseb f'idejn l-organizzaturi tal-karnival u dawk li kienu interessati fil-Arċilla biex jaraw x'jistgħu jispirawluhom jew jisirqu mill-immaġinazzjoni li kellha din is-sena, però it-tradizzjoni fiha sabiħ tagħha wkoll naħseb illi tajjeb li xi kultant tajt se nagħmel xi ħaġa differenti. U dak fejn tidħol Teatru Malta, aħna dejjem għadna li rridu dejjem nimbuttaw il-burduri jew nagħmlu affarijiet li huma ftit ta' barra minn hawn jien ngħidu aħna le fis-sens ta' li ma tantx tobsorhom. Issa min ikompli irid jiddeċiedi x'ħajsir. Vai,